Insemmilkom kif intom nispera li tinsabu tajbin u nilqakom għana l-din is-sija li ġejja fejn permezz tal-programm Vale se nsiru ftit aktar konxi dwar l-ambjent ta' madwarna u kif aħna stess blażliet li nagħmlu nistgħu naffettwaw. L-ewwel ħaġa xtaqt billi nirringrazzjakom tal-ħafna kummenti sbieħ li qed tibatu lili u lil Karlo fuq il-paġna tagħna ta' Facebook illi jisimha Vale li sitinkom tagħmlu like għaliex aħna hemmhekk inkomplu nwaslulkom dak li nkunu qegħdin nagħmlu matul din is-sija, però inżidu miegħu wkoll għax ikonna tant affarijiet interessanti xnejdulkom illi f'sija ma nlaħqux indaħlu kollox, però hemmhekk aħna nżidu aktar artikli u idejat li intom tistgħu tieħdu minn għandna wkoll ħalli tkomplu issebħu darkom u nieħdu ħsieb in-natura ta' madwarna. Illum għandna programm mimli wkoll, Karlo għandu diġà ħafna x'jagħmel, tajni x'jagħmel mill-programm li ieħor ukoll minn hawn ftit ieħor se nsaqsuh kif biddel il-fliexkuni li tagħtu Jessica wkoll u llum għandna ħafna mistiedna interessanti. Se nibdew l-ewwel billi naraw feature illi ħdimna din il-ġimgħa fejn fih se nitkellmu fuq l-etika waqt il-passatemp tas-sajd. Imbagħad Cynthia minn Nature Trust se tkun qed tgħidilna x'għandhom effett l-għażliet tagħna fuq l-ambjent meta aħna niklu li kelli niklu u wara jkompli Daniel illi se jkellimna fuq il-ħela kbira illi hawn tal-ikel. Wara Daniel imbagħad se niltaqgħu ma' Clifford Borch li huwa artist u pjanist u Clifford jispira ruħu min natura u jikteb mużika vera sabiħa. Però dan kollu fil-programm Vale se nieqaf hawnhekk għaliex verament il-ħin dejjem jiġri warajna u semmur mill-ewwel fejn Karlo ħalli naraw daqsxejn x'qed jagħmel. Karlo, kif inti? Kollox sew? Iva, ta' naf li diġà bdejt. Iva, bdejt u llum il-proġett li ħankun qed nagħmel hija taħt idejk. Bażikament dawn huma biċċiet ta' linja huma jiena nħobb ngħidilhom blokka tal-memorja. Ġifieri tagħmel affarijiet li ifakruk f'xi ħaġa jew tista' tuża jew ritratti jew oġġetti li ifakruk f'xi ħaġa sabiħa, ovvjament. Imma l-idea hi dawn huma biċċiet ta' linja skartati. Ġeneralment daw jintremew. Ġifieri ma-sudaxxi jkollhom kemm trid minn dawn l-affarijiet. Nirringrazzja l-ħabib tiegħi Simon Bezzina li għamilli ħafna minn dawn, dan kellu ħafna injam skartat u għaqdu kollu bil-kolla fil-fatt jekk tinnota fjew il-kolla huma livelli eżatt. Proset, Simon, grazzi. U jiġu wkoll tista' jew iżommhom wifqin biex iżejjem bihom jew anka iddendilhom mal-ħajt. Ara vera ma trid tarmi xejn, Iwa, jiena ma nħobb narmi xejn. Jibħalek. Imma min jgħidlek u bad tispiċċa regettier, imma mhux hekk jekk iżomm kollox ordnat. Jifhem, jiena ma nara xejn ħażin li tkun regettier. Le, ma trid l-ispazju fejn tgħix ukoll għax inkella tispiċċa hoarder u kif jgħidu bl-Ingliż. Rajna ħafna hoarder tista' ma naqra iktar kera. Mela, issa din hija l-istess ħaġa bħal din u li għamilt tajt żewġ passati bil-krim u bdejt nagħti bil-blu. Sal-effett jiena hekk bdejt noħolqu biex nagħmel naqra isu effett ta' sħaba. Jiġifieri il-kulur krema ta' taħt tajtu passata lixxa normali bil-pinsel. Tajtu tnej. U mbagħad kif għamilt il-blu bid-daqqiet tal-pinsel stess. Kull ma għamilt ftit żeba fuq l-istess pinsel li kont qed nuża u mbagħad bdejt nagħti bid-daqqiet bil-pinsel fil-fatt issa joħroġ naqri iktar skur. L-idea hi li toħloq dal-effett tal-blu ħireġ fuq l-abjad. Issa sħaba qed naraj. Fil-fatt dik hi l-idea, imma ħankun qed nuża metodi oħrajn, ġifieri barra dan il-metodu din hija l-bażi. Ħankun qed nuża karti differenti, hawnhekk għandna karta tar-ross. Ġibtinna qatta disinji ġifieri u daw kollha ħadd tkun qed tużawhom fuq daw? Ħankun qed nuża partijiet minnhom iva biex nagħmel speċi ta' kollaġġ, ġifieri ħajkun hemm stampi differenti fuq xulxin. Mbagħad ħanżejjen b'daw il-molds, b'daw il-forom tal-fjuri. Dok ħanisbuhom ukoll jieħlu bil-kollha mbagħad inżejnu fuq u fl-aħħar nagħtu ftit xema kannella biex noħolqu effett ftit antikwat. Dak huwa x-xogħol li ħajkun qed isir illum. Din hija mold, jiġifieri din magħmula mill-ġibs jew mixtrija lesta. Dik kienet mixtrija lesta, ma nistgħu nagħmluhom aħna. Jien għandi tendenza nixtri l-forom tal-kejkijiet.
u mbagħad nimlihom bit-tafal abjad. Sewa, tal-kekiet qed ngħidu dawk li iżejnu bihom mhux hekk meta jagħmlu il-figurini tal-ġelu. Eżatt. Dawk il-figurini tal-ġelu dak nistgħu tuża lilhom bħala nżejnu bihom. u sejjem bihom. Eżatt. U mbagħad ovvjament hawn forom u lesti naturalment differenti. Kuntu jidhom ikbar. Eżatt, minnhom tal-linja li tawweġ pereżempju hemm oħrajn li għandu tajjeb għax tista' żejjen kif trid. Bażikament tista' żejjen anke kemm oġġetti dekorattivi, tista' tagħmel lamara, tista' tagħmel kwalunkwe ħaġa li timmaġina biex iżejjen bihom. Ħansaqsik xi ħaġa. Għajdli. Bħalissa jekk meta tibda. Qiegħed bil-blokka, l-ewwel kienet kollu l-linja diġà tajta dera. Ikollok idea kif se tispiċċa eżatt. Għax jiena dik li twaqqafni milli nibda. Nibda ngħid imma kif ħala. U jekk nagħmilek mhux isbaħ, u jekk mhux hekk mhux isbaħ u mhux ikollok pjan jew. Ara, il-pjan ikun tal-affarijiet li ħanuża ġeneralment ikolli idea vaga ta' kif jista' jispiċċa l-oġġett. Imma mbagħad ħafna drabi meta nibda waqt il-proċess nibda inżid, nirranġa, naqqas biex l-oġġett ikun jidher isbaħ. Jiġri l-istampa finali mhix f'moħħok bħalissa. Le. Ġudi tkun sorpriża kemm għalik, kemm għat-telespettaturi u kemm għalija. U għalik ukoll. Tajjeb, mela jiena ħanħallik taħdem bil-maġija tiegħek u nistidinkom biex issa niltaqgħu ma' Sandra, Dr. Sandra Ġużdarmanin u ma' Carmelo Quattrocchi għaliex din il-ġimgħa morna flimkien nistadu. Però ridna nistadu b'mod partikolari, ridna nistadu b'sajt sostenibbli u bl-etika. Araw ftit. Nafu li dan l-aħħar ħafna nistawa għas-sajt u allura jiena u Sandra llum iddeċidejna illi inwasslulkom ftit informazzjoni dwar kif wieħed jista' jistat bl-etika hija ngħidula hekk. Sandra nsellimlek grazzi tal-iltqajt l-istedina tagħna u ma' Sandra wkoll għandna lil Carmelo Quattrocchi li bħalissa għaddej jistat u minn hawn ftit ieħor ukoll se taraw x'tip ta' ħut qed naqbdu. Sandra, is-sajt rikreattiv. Issa kreattiv Malta huwa popolari ħafna, kif taf inti pers li aħna mdawrin bil-baħar, u speċjalment dal-aħħar xhur u anke fis-sajf issa da żmien, in-nies jerħu lejn il-baħar u jistadu. Ovvjament illum li ħanamlu huwa nippruvaw nispjegaw kif wieħed għandu jistat, x'għandu jżomm u x'għandu jħarrab. Ekku, u l-apparat, ħanibdew mill-apparat x'għandna bżonn biex nistadu mix-xatt. L-ewwel ħaġa għandna l-qasab hemm tipi differenti, għandna qasab bil-rukkell jew qasab l-idejn. Mbagħad għandna xlif, hemm tipi ta' xlif differenti skont jekk wieħed se jistad binar jew bil-lejl, normalment bil-lejl iħaxxen ftit il-ħxuna ta' xlif. Mbagħad is-snanar, ta' żmien jeżistu snanar apposta li wieħed isib mill-ħwienet li meta wieħed jintużhom dawn ma jdumux ħafna ġifieri jitmermru malajr. Allura jekk pereżempju ħuta tiblalek is-sunnara din ħad titmermer malajr jekk taqtaħħa. Ukoll, mbagħad għandna wkoll il-barrada li aħna ħanispjegaw infatti kif tintuża llum biex kemm jista' jkun il-ħut li ma nżommux aħna nħarbu ħaj. Mela jidilna daqsxejn il-barrada x'inhi eżatt. Mela l-barrada bl-Ingliż ngħidu la keepnet, jeżistu tipi differenti ta' barrada, hemm minnhom iktar qosra u hemm minnhom iktar twal. Bħalissa dik li qed juża Carmelo hija twila mhux ħażin, hija b'saħħitha, u din li nagħmlu hija meta mor nistadu flok il-ħut impoġġu fil-barmil, impoġġu fil-barrada. Għaliex għax il-ħut fil-barmil, speċjalment fis-sajf, ma jkollux biżżejjed ossiġnu u jmut. Allura jekk inti tiġi biex tħarbu, ma tkunx tista' tħarbu, mentri l-barrada li għandna infatti kif bħal ta' Carmelo twila ħafna, qed tidħol importanti dejjem tal-inqas metru fil-baħar biex il-ħut ikollu fejjom u jkollu l-ossiġnu. U hekk jibqa' ħaj sal-aħħar ta' inti sal-aħħar ta' sajda tiegħek. Biex pereżempju jekk tieħodlu ritratt, inti tista' tieħu ritratt tal-ħut, imma mbagħad ovvjament dak li ma tistax iżżomm wieħed iħarbu. Issa ħafna nies imorru jistadu biex ikollhom il-ħut naturalment, u inti qed titkellem fuq li nħarbu l-ħut. X'inhu l-kunċett? Mela ħan ispjegalek, dan huwa minħabba fil-ħut inti meta taqbdu, dan hemm daqs minimu fil-fatt jeżisti maħruġin mill-Dipartiment tas-Sajt, mill-Fisheries, daw hemm daqsijiet minimu pereżempju. Għandna ċ-ċeren, iċ-ċeren huma ħut illi idumu ħafna biex jikbru, dawn għandhom 7 snin qabel ma jibdew jirriproduċu ruhom. Ġifri hemm ħafna. Jekk jaqbdu f'dawk is-7 snin, naturalment ma jkollhomx ċans jirriproduċu u l-istok tal-ħut dejjem jonqos, mhux hekk? Eżatt, ġifieri din titkun biex inti żżomm ċerna pereżempju titkun tal-inqas 45 ċentimetru. Jekk tkun taħt dak id-daqs wieħed irid iħarrabha.
Allura inti titkejjel. Ekku, miegħi illum ġibt xi ftit apparat li wieħed jista' juża, dawn hawnhekk għandna il-fish sticks ngħidulhom jien, għandna l-ewwel waħda li nuża jien normalment fir-riċerka tiegħi, mbagħad għandi oħra li għamilta jien id-dar minn affarijiet riċiklati. Prosit. Ekku, għandna biċċa pipe ta' dranaġġ li kien skart, waħħaltlu tape fuqu li wieħed jista' faċli ssib tixtrih u biċċan jama taħt. Issa min ma jridx dal-ingombru faċli jaqbad dan it-tape u jwaħlu mal-kaxxa tas-sajt tiegħu. U hekk ikun faċli biex wieħed jista' jkejjel id-daqs. U kif tkun taf id-daqs partikolari ta' kull ħuta? Issa d-daqsijiet daw issibhom fid-Dipartiment tal-Fisheries daw joħorġu online ukoll, però jien għandi fuq il-paġna tiegħi għandi post fejn dawn hemm id-daqsijiet minimi tal-ħut kollha li wieħed li jista' jaqbad. Għaliex il-kunċettu ħafna drabi li l-ħut li naqbdu nżommuh kollu hawn min jgħidlek isma' issa dak alla l-jotta. Però din mhix xi ħaġa li suppost nagħmlu mhux hekk? Le, ovvjament meta inti għandek ħut li jkun taħt id-daqs, qatt m'għandek iżommu u m'għandek dejjem tħarbu ħaj. X'inhuma l-aktar ħut komuni li wieħed jista' jaqbad mix-xatt? Issa bħalissa aħna hawnhekk pereżempju qegħdin ħdej il-blat mela t-tip ta' ħut li wieħed jista' jaqbad huma bħaxrigen, infatti l-ewwel Karmelo qabad wieħed minnhom dawn. Għandna wkoll ix-xilpa li meta tkun żgħira din ngħidu l-gerwila. Għandna wkoll ħut ieħor bħal tirt, skorfni, semmejna l-iskorfna l-ġimgħa li għaddiet aħna, jekk tiftakar waqt li fil-ħut perikolus. Issa, l-alf li tuża biex tistat. Alf hemm tipi differenti, però nasab aħjar tkellem il-Karmelo għax iktar jifhem minn misew fuq l-alf. Hello Karmelo, se nsaqsik bil-Malti, naf li se tifhimni, però se twiġibni bl-Ingliż għax inti il-papa tiegħek Taljan u allura tifhem il-Malti imma ma titkellmux. Karmelo, x'tip ta' alf nużaw għas-sajt? The ground bait depends pretty much on the fish we're targeting. So if we're targeting mullets, we will be using a ground bait which is based on cheese or garlic. Bottom fish will prefer a ground bait based on shrimps or sardine. Big sea brims will prefer something with mussels. So it's according to the fish we're targeting and their preferences. Sewa, ġifir il-menu jrid ikun varjat biex taqbad ħut varjat u xek. Issa, meta taqbad għal-ħuta, kif tista' taqla l-sunnara? It depends on how the fish will get hooked. It can get hooked mainly in three ways. The easiest way is when the fish get hooked from the outside of the mouth, it will be very easy to remove the hook. The second way will be when the hook will be inside. We will be able to reach the hook via this gorger. And the third way, which is the most tricky one, and we will need to cut the line, is when the fish swallow the hooks and the hook is in the gills. Sewa, pero dawn il-tip ta' snanar mamulina posta biex jiddizintegraw ħalli l-ħuta ikolla mill-inqas dannu. X'inhu l-aħjar ħin tal-ġurnata biex mur tistat? Best time is definitely during the early morning, so I say from sunrise till 10 o'clock. Grazzi Karmelo, jina minn hawnhekk sendur lej Sandra nerġa'. Sandra, l-aħħar parir tiegħek qabel ma nagħlqu. Ekku, li kemm jista' jkun inderru bit-tfal minn xkunitom li dejjem jużaw il-barrada, il-ħut nieħdu ħsiebu qatt m'għandna nitfgħuh mal-art kemm jista' jkun dejjem nużaw biċċa jew minħabba partikolarment li fis-sajf ikun hemm ħafna sħana u ħut li huwa taħt id-daqs dejjem għandna nħarbuh. Ġifier mhux dak il-kunċett illi iż-żgħir inħallu ħalla l-jotta. Le, eżatt, jekk ħut huwa taħt id-daqs għandna naħarbuh u nżommu biss dak li huwa kbir biżejjed u dak li ħanikonsmaw. Grazzi Sandra. Aħna nibqgħu għaddejjin bil-programm Vale, ibqgħu magħna. Nittama li l-informazzjoni sibtuha interessanti u li nibdew nirrispettaw aktar l-ambjent ta' madwarna. Nifqu għal ftit momenti ta' riklami u nirringrazzja lil Sandra, lil Karmelo u lil Ramon il-kameraman li waslulkom dak il-filmat. Lura Mana u Karlo għaddej. Subaj, binġijom u kol? Iwa. Pero lajja zebata li ma tinqala malajru xek, Karlo. Dik il-vantaġġ. Il-mafitel u sapun u titla. Tajjeb, mela, qed nara li dawk li jattinna l-modelli tat-tafal bdejt tiżbuħhom. Fil-fatt, kull ma milt tajtom passata ħafifa bil-blu, għax rrid inqabbel kollox bit-tema, u t-tema hija l-blu. Mux loġġet li jem fija ġifiri. Dik, bazzikament, daw kienu bojot, nistanuri kif kienet, dik kienet bajda, u jien kull ma milt
tajta la qablu u hawnhekk fuq il-bord bdejt impoġġi nagħmel il-kollaġġ tal-istampa li kelli stampa użajt biċċa kartuna minn kaxxa tal-kartun. Sewa, qed nara il-ġemp tidher illi. Iva, u l-idea hi li tibqa' tidher. Sewa. Imbilija. Ġiet waħad l-istampa fuq kartuna biċċa kaxxa li qtajt minn kaxxa u mbagħad waħħalt kollox mal-injama. Eżatt. Biex twaħħalhom. Tajt il-forum jiena nuża il-kolla li nuża s-soltu jiena, ma tista' tuża kollha tal-mastru daxxa jew kollha oħra l-aħjar iżida bi ftit ilma biex tkun naqra iktar likwida tkun tista' tmexxi. Bl-istess idea ġifieri bħalma nagħmlu bħalma minn il-ġimgħa l-oħra fl-ewwel programm il-dekupaġġ. Sewa. Ġifieri hemmhekk. L-istess kollha tad-dekupaġġ tista' twaħħal biha. Eżatt, l-istess kollha u l-istess kunċett. Ġifieri tagħmel kollha taħt kollha fuq, tpoġġi l-karta u tgħaddi bil-pinsell. U minn hawnhekk issa ħankomplu qegħdin niffurmaw. Impressjonanti, ġifieri kif tagħmilhom l-affarijiet għax għall-bidu x'inhu rejtni daw l-istampi kollha differenti li ġibdejt ngħid imma dana kif ħajr nexxielu jaqgħadhom kollha flimkien u jidhru sbieħ. Jiena l-idea tiegħi li aħjar ikolli karta żejda milli jkolli karta nieqsa. U daw kif edna l-istampi tista' jew tipprintjhom inti bil-printer tiegħek jew inkella taqta' minn xi magazzin. Daw printjati wkoll. Sewwa. Li taqta' minn magażin, fil-fatt di l-idea hi l-istampa hija ħafna karti ta' magażin imwaħħlin flimkien biex jiffurmaw il-disin. Diġà qed jogħġobni li qed tagħmel, jiġifieri issa naraw la jkun hemm il-prodott finali. Isma' l-buzzword ta' din il-ġimgħa li ma waħda se nagħżel. Mela, illum ħanużaw il-kelma restyle. Restyling hija il-kelma flok upcycling. Okay. Aħna nħobbu nużaw il-kelma upcycling. U b'xi mod il-kelma ittik l-idea li ġbart xi ħaġa minn x'imkien u użajta xi ħaġa oħra. Issa, restyling bażikament huwa l-istess kunċett, imma inti għandek oġġett qiegħed stil mod, nistgħu ngħidu pereżempju għandek biċċa għamara mid-century, għamajjar li kienu jsiru fis-sittinijat, u ħatamilha kontemporanja. U l-kontemporanju bażikament inti toħloq kulur, tasel kulur u toħloqa b'dak l-istil. Ġifieri inti bażikament għandek oġġett u minn stil qed ittieħ stil ieħor. Jiġifieri xi ħaġa antika tija stil modern kif qed tgħid inti tagħmilha daqsxejn eklektika. Eżatt. U jekk ikollok xi ħaġa moderna tipprova ġiba antika normalment. Eżatt. Billi żidilha dat tip ta' moldings li għandna u dik hija l-idea ta' restyling. Ġifieri bażikament hemmhekk inti dejjem qed toħloq xi ħaġa minn xi ħaġa oħra li ġa kellha stil. Jiena qed nistiden lilkom it-telespettaturi l-seguna, jienu Karlo fil-fatt, biex tibatulna l-proġetti li għamiltu intom. Jiena naf li hawn ħafna minnkom interessati biex jagħmlu daw l-affarijiet. U ġabdejna nirċievu ħafna minnhom u fil-fatt illum xtaqt nurikom din, mela din għalli in-neputi tiegħi biex inġiba. Din hija il-boots illi hu bija ġakka mill-eri għandu issa 9. All right. U għamel din għal Mother's Day l-mama. Din kienet il-boot tiegħu. Jiġifieri din kien imur bija l-iskola u fil-Mother's Day iddeċida illi jagħmel lilha qasrija, xi soltu jkolli qasrija ma ġibtix biex ma waqax l-affarijiet tal-ġol fiha. L-idea l-iktar li oġbitni li jagħmel kienet di fejn hu kitbilha b'dan iż-żarbun inti kont iħodni it-tajra. Ġak 2020. U kien imur l-iskola, jiġifieri b'dan il-boots u nanna kienet waslu kuljum. U kitibila u ħallila hemm kemm sabiħa illi daw l-affarijiet li nagħmlu bl-idejn intuhom it-taċċ tagħna, intuhom dik il-laqta tagħna. U l-iktar ħaġa li għaġbitni Karlo, il-fatt li kitbilha d-data. Eżatt, kitbilha d-data u għamel memorja biha, ġifieri jiftakar li kien imur biha l-iskola bażikament. Ekku. Bl-oħra wkoll mhux waħda. Imma l-idea li ħoloq memorja u ta' tifkira lin-nanna. Nista' ngħidlek li n-nanna prezzatu iktar minn kwalunkwe rigal illa qatt xtrajniela tgħix kemm tożżu, għad jara tinsix iġġibu lil lura. Imma medejat ħelwin u data fuq ix-xogħol li nagħmlu naħseb li hija xi ħaġa sabiħa wkoll jiena. Għaliex il-qudiem meta forsi xi ħadd ieħor tiġi fidejh dil ħaġa ikollu rikordju ta' meta sar ukoll. Eżatt. Hija xi ħaġa sabiħa li nagħmluha.
Karlo, jina ħanħallik taħdem u sentelfek iktar. Iva, suppost konna l-proġett lest mbagħad meta terġa' tiġi ħdejja. Tajjeb, orrajt. Mbagħad ħankelmek fuq ta' Jessica wkoll ħanaraw x'għamilt b'dak il-flix komunikatek. U minn hawnhekk jiena se nlaqakom għall-mistiedna tiegħi għallum illi hija Cynthia Caruana. Cynthia, kif inti kollox sew? Sista, tajjeb. Grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna, inti parti wkoll minn Nature Trust Malta u xek volontira magħhom u parteċipi wkoll bħala liema f'Ekoskola. U saqsejtek x'tagħmel Ekoskola, jiena wet li aħna inħajru l-itfal isiru aktar konxi dwar l-ambjent ta' madwarhom. Miegħek illum xtaqt nitkellem ftit fuq l-effett illi l-għażliet tagħna fl-ikel għandhom fuq l-ambjent tagħna. Ekku, suġġett interessanti ħafna, Valeri, għax fil-verità xi kultant l-ikel nassoċjawh biss mas-saħħa pereżempju, ma tajjeb ukoll li nifhmu li l-għażliet li aħna qed nagħmlu kif taf inti jaffettwaw l-ambjent ta' madwarna. Saħħa u pjaċir. Eżattament. Aħna bħala Nature Trust ħdimna fuq dan il-kunċett ta' ikel responsabbli u identifikajna 6 temi fejn nistgħu ninvolvu n-nies u ovvjament anki studenti meta aħna qegħdin fl-iskejjel u nispjegawlhom x'inhuma l-effetti. Pereżempju, l-ewwel waħda li forsi ħadd tiġi f'moħħ tat-telespettaturi wkoll qegħdin jisimgħuna hija l-konsum żejjed. Dik hija ovvjament għandek effett fuq is-saħħa primarjament, imma meta qed tikkonsidra r-riżorsi kollha li qed jekk inti kilt iż-żejjed, hemmhekk għandek il-ħela. Anki jekk xtrajt iż-żejjed kien fih ħafna pakketjar u spiċċa anki ħela. Trend oħra li hija problema hija meta nidħlu niddiskutu iktar il-konsum tal-laħam. Sewwa. Ekku, il-laħam fil-fatt għandu effett naqra iktar qawwi, speċjalment pereżempju meta qed nikkunsidraw il-baqar jekk ħadd ikol iċ-ċanga. Għandek il-metan li joħroġ mill-baqar pereżempju. Fl-istampa telespettaturi qed jaraw ukoll factory farming pereżempju fejn l-annimal qiegħed ġo spazju żgħir, allura hemm iktar ċans li jimrad, forsi ħajjingħata antibiotiċi u ovvjament għalhekk inħeġġu lin-nies biex issaqsu minn fejn hu ġej il-laħam u x'affarijiet marbutin mal-konsum tiegħu. Kif kont qed ngħid ukoll fuq il-metan, dak huwa gass tas-serra li Il-metan joħroġ meta il-baqra tagħmel id-diġestjoni tagħha. Eżattament. Jiġifieri, u dan kif qed tgħid inti. Dan il-gass ovvjament huwa iktar qawwi mill-carbon dioxide, mid-diossina tal-karbonju u fil-fatt qed jagħmel anki pollution, ħajamel iżid l-emissjonijiet fl-arja. Allura aħna dak kemm jista' jkun nippruvaw innaqsuh. Anki meta tikkonsidra l-laħam jekk tara ir-riżorsi li marru biex ġi prodott il-laħam. Pereżempju, jekk inti qed taraw hamburger, qed jaraw ir-ritratt ukoll, biex tipproduċi hamburger għandek 2400 litru ta' ilma. Mhux qegħdin fil-hamburger naturalment. Fil-fatt ngħidulu ilma virtwali, inti fil-verità mhux qed tara l-ilma, imma biex ġiet prodotta dik il-hamburger ara kemm intuża ilma biex issir. Ovvjament jekk Jiġifieri l-ilma li xorbot il-baqra biex niftehmu. Anki pereżempju riżorsi oħra fejn jidħlu l-art li għandek bżonn iktar art biex inti tkun tista' tagħmel il-laħam għax il-baqra. Eżattament, hemm ħafna iktar spejjeż. Mill-banda l-oħra jekk int ħadd ikol ikel li ġej mill-ħaxix u frott pereżempju, hemmhekk l-ammont ta' riżorsi ħajkun ħafna inqas. Allura ngħidu jagħmel iktar sens li tieħu prodott li ġejjin mill-ħaxix u mill-frott. Allura kemm jista' jkun innaqsu daqsxejn il-konsum tal-laħam. Mbagħad jiġi il-kunċett ta' veġetarjaniżmu, l-veganiżmu, forsi jkollna ċans anke nittrattawh aktar il-qudiem fil-programm tagħna. Problema oħrija il-biodiversità li kemm jista' jkun inħaltu l-ikel tagħna, pereżempju telespettaturi raw ritratt ta' varjetajiet ta' tadam.
Aħna biex nġib eżempju għanna ta' dam zenguli, ta' dam Tal-kuruna. eżatt. Importanti li mux jekk aħna per eżempju għaġbuna cherry tomatoes, dejjem nieħdu cherry tomatoes, għax jista' jagħti il-każ li anki il-bidwi jagħmel minn dak il-prodott biss, anki prodotti oħrajn jinħlew. Anki minħabba l-fatt li mhux l-annimali biss jistgħu jiġu estinti, imma ċertu prodotti tal-ħaxix ukoll jekk ma nibqgħux nipproduċuhom jista' jkun li jintilfu wkoll. Din hija kwistjoni bħalma ngħidu s-soltu id-domanda u l-provvista. Eżattament. Jiġifieri jekk aħna se nixtru minn dak l-oġġett, allura se jipproduċu iktar minnu, għad-detriment ta' ċertu prodotti oħrajn. Eżattament. Hemm problema oħra li kemm jista' jkun din forsi ħafna nies diġà jarfuha, kemm jista' jkun niklu prodotti lokali u tal-istaġun. Għala. Fil-verità, l-ewwel nett qed ngħinu lill-bidwi Ekku. Malti, jiġifieri dik diġà qegħdin ngħinu anki lill-bidwi tagħna. Meta aħna qed nixtru prodotti mis-supermarket li ġejjin minn barra minn Malta, ovvjament tajjeb li tikkunsidra li hemm it-trasport involut. It-trasport ħajuża l-fuel, il-fuel ħanerġgħu jkun hemm l-emissjonijiet fl-arja u dawn qishom l-ispejjeż li ma jidhrux imma fil-verità qed iħallu impatt fuq l-ambjent tagħna. U il-lokali dejjem frisku kollu, Eżattament. jiġifieri. U fejn nistgħu nażlu li jkun organiku, jiġifieri mingħajr bex u pestiċidi kemm jista' jkun. Bdejna diġà anki eżerċizzju fl-iskejjel fejn jagħmlu l-ġonna bil-vegetable patches tagħhom u hemmhekk assolutament ma jużawx bex. Din hija xi ħaġa sabiħa u ħafna affarijiet li tista' tkabbar id-dar inti pereżempju xtili tat-tadam jew tal-frawli anki jekk ikollok gallerija żgħira jew terrazzin Ekku, żgħir. vera. Fil-programm li għadda tkellimna fuq il-kompost li inti tagħmel kompost ukoll biex iżżomm il-pjanti tiegħek b'kompost naturali wkoll mingħajr pestiċidi. Ekku. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet sbieħ. Hemm problema oħra pereżempju li nirrispettaw id-dinja u nirrispettaw in-nies li qed jaħdmu biex iġibu l-ikel tagħna. Il-kummerċ ġust. Eżattament, diġà semmejna l-bdiewa, ma anki pereżempju jekk qed nixtru xi ħaġa li għandhom il-logo pereżempju tal-kummerċ ġust, inti qegħdin Għandna wkoll. Eżattament, qegħdin isek qed taċċerta ruħek li n-nies li qed jaħdmu fuq dak il-prodott li inti qed tagħmel ovvjament tħallsu tajjeb, kellhom kundizzjonijiet xierqa, allura hemm dik il-valur ta' rispett marbut mal-konsum anki tal-ikel. Problema oħra hija iż-żejt tal-palma, dik hija problema mad-dinja kollha, allura tajjeb li aħna anke bħala Malta. X'inhu da żejt tal-palma? Issa, iż-żejt tal-palma qed joħloq daqsxejn problema. Pereżempju f'postijiet bħal l-Indonezja u l-Malazja, fil-fatt qed jidher filmat bħalissa. Il-problema kbira li qed isseħħ l-ewwel nett qed jinħarqu meded kbar ta' art fejn bħalissa hemm foresti. Allura għandek estinzjoni ta' ċertu speċi, annimali u affarijiet bħal dawn. Da kollu biex jiġi prodott dan iż-żejt, ngħidulu żejt tal-palma, li min qed jimmanifattura l-ikel ħajjiġi irħis ħafna, allura juża ħafna minnu. U jintuża f'ħafna affarijiet, u x'hekk? Eżattament, dik hija l-problema, anki barra mill-ikel ħassibu anki fi prodotti ta' żbuħija, pereżempju, jew deterġenti. Allura, kull meta qed jintuża dan il-prodott qed ikun hemm din il-ħsara ambjentali. Jiġifieri importanti li meta naraw it-tikketti kemm infittxu il-logo tal-kummerċ ġust, kif ukoll anki daw id-derivattivi li xi kultant ma jkunx miktub bħala żejt tal-palma, ma jkun derivattivi ieħor pereżempju. Dawn huma kollha tricks li ovvjament pereżempju PKO, palm kernel oil, dak ukoll huwa palm oil, ma jista' jkun daqsxejn moħbi. Sewwa, allura inti ma tindunax. Importanti t-telespettaturi anki jfittxu fuq il-label għax ovvjament inti l-blażla tiegħek tista' tiddeċidi li mhux ħadkompli tgħin il din l-industrija li qed tagħmel tant ħsara għall-ambjent tagħna. Aħna bħala konsumaturi għandna l-poter fidejna. Eżattament. Cynthia, grazzi ħafna ta' tarif kollu li għaddejtilna, kienet vera interessanti, xtaqt li kellna iktar ħin, anzi
biex nidħlu fija, però żgur li t-telespettaturi tagħna se jkomplu jirriċerkaw anki min jinteressaħ fuq da suġġetti li semmejt inti naturalment u aħna wkoll fuq il-paġna tagħna Vale se nkomplu ntukom informazzjoni dwar dan kollu. Grazzi Cynthia. U minn hawnhekk aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami bqgħu magħna lix wara, eżatt wara Cynthia biex inkomplu fuq dak li qalet Cynthia se nitkellmu ma' Daniel fuq il-ħela fl-ikel. Lura magħna Daniel, nerġgħu nilqgħuk magħna, grazzi tal-li rġajt ilqajt l-istedina tagħna u llum se nitkellmu fuq il-ħela tal-ikel. Qablek kien hawn Cynthia illi tkellimna magħha dwar kif l-għażliet tagħna jista' jkollhom impatt fuq l-ambjent. Inti tkellimna fuq il-ħela tal-ikel. Aħna naħlu ikel Daniel. Neħlu ħafna. Bħala d-dinja ġifieri neħlu il-fuq minn 1.3 biljun tunellata fis-sena. Wow. Li jekk tipprova tieħodha fil-kuntest ta' Malta, daw il-1.3 biljun tunellata jistgħu jitimgħu 10 biljun ruħ f'sena. Jekk tikkumpara mal-popolazzjoni ta' Malta, nistgħu nitimgħu il-Malta u għawdex kollu għal 4,000 sena. Dik hija kemm kull sena da, wow. Ekku. Wow. Għaliex jinħela dal-ikel kollu? Jinħela fuq ħafna benari, għandek ovvjament waqt il-manufattura ta' dal-prodott, ġifieri inti għandek dik il-ħela skont il-production line. U kif ukoll it-trasport, ġifieri waqt li dan qed jasal fis-supermarkets tagħna u fuq l-iskafef tal-ħwienet, ovvjament qed jaqla d-daqqijiet allura dan jispiċċa jinħela wkoll. Imma wkoll wieħed mill-ikbar impatti huwa x'nagħmlu aħna wara li nixtruh nieħduh id-dar u nagħmlu x'nagħmlu bih. Sewwa. U għaliex m'għandniex naħlu l-ikel? Ħanibdew minn hemm. Naf li l-kwistjoni li ħafna nies fid-dinja ibatu l-ġuħ, imma għaliex m'għandniex naħlu l-ikel? Ekku, kif qalu diġà tajjeb qabli, ovvjament qed nużaw ħafna riżorsi, ġifieri dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Imma kif ukoll, ovvjament, waħda mill-raġunijiet ukoll importanti hija li qed neħlu l-flus ukoll, għax dan biex jiġi prodott tal-ikel qed neħlu l-flus tiegħi u tiegħek ukoll tal-pajjiżi, ġifieri dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Ukoll l-impatt fuq l-ambjent u li fil-verità dan b'naqqa ħsieb nistgħu ma neħlux dan l-ikel kollu u innaqsu l-impatt tagħna fuq l-ambjent. X'nistgħu nagħmlu biex ma naħlux l-ikel jiġifieri? Mela, forsi li ħanajdu. Forsi hekk xi ħaġa li t-telespettaturi jiftakru hemmhekk qegħdin naraw ħafna l-ikel li jinħela, l-ikel li ma jinbieħx u x'nafina fil-filmati. F'ħafna nies li ħanajdu issa jgħidu iva dawn huma affarijiet vera bażiċi, imma huma importanti ħafna. Meta ħatmur tixtri, l-ewwel ħaġa li titagħmel hija tagħti daqqatajn x'għandek fil-cupboards u x'għandek fil-fridge. Ħalli inti meta ħatmur tixtri fil-verità ma tixtrix prodotti li diġà għandek. Issa dik ħafna drabi jekk ikollok ħajja maġla ħafna kif xi kultant insib ruħi jiena stess u mbagħad vera nirrabja wara. Jien ma jkollix ċans imur niċċekkja x'għandi u ngħid isma' illejla ħajkolli sija ħin u ħansajjar dik. Allura mmorru nixtru kollox u mbagħad ninduna li pereżempju affarijiet li jaqtaw bħal ħalib diġà kelli ħalib. Ġifieri dikka minnu bħajja maġla sfortunatament daqsxejn problema li imma. Għandek vantaġġ ukoll li għandna l-mobile ħin kollu magħna, allura meta jkollok 5 minuti ċans forsi tibda tagħmel il-lista tax-shopping li qabel konna nagħmlu fuq dik il-kaxxa tal-kartun jew il-karta tista' tagħmilha fuq il-mobile u l-mobile dejjem huwa magħna. Dik hija waħda mill-affarijiet. It-tieni ħaġa kif semmejt tajjeb inti ngħixu ħajja maġla imma nippruvaw li ma morrux fuq stonku vojt waqt li niklu. Waqt li mmorru supermarket, għax tispiċċa tixtri ħafna affarijiet li ma kellekx bżonn. Iktar titħajjar u tibda kemm għandi ġuħ dik tajba, dik tajba, dik tajba. Mela l-ewwel niklu mbagħad immorru. Eżatt. U l-aħħar ħaġa hija li meta inti tixtri l-prodott u tasal id-dar u tibda tippostja lura fil-kabort jew fil-friġġ, dak il-prodott li kien diġà qiegħed fil-kabort allura jiskadi iktar malaj qabel il-prodott li xtajt ġdid, tpoġġih fuq quddiem u l-prodott il-ġdid tpoġġih fuq wara fil-kabort ħalli inti tuża dak il-prodott li jiskadi l-ewwel. Idea tajba di fil-fatt. Il-buffets, Daniel. Iva, l-buffets il-Maltin magħrufin li nħobbu l-buffets, sfortunatament huwa wieħed mill-ħafna sorsi ta' ħela ta' ikel minħabba raġunijiet ovvji. Jiġifieri inti għandek sitwazzjoni fejn ovvjament fid-display qed joħorġu ħafna ikel biex ovvjament jidher sabiħ u jħajrek u biex juri li inti qed itik ovvjament ammont sostanzjali ta' ikel.
il-porzjon ħafna drabi meta tara n-nies jiġin lura mill-bufet ikollhom porzjon minn muntanja fuq il- Li kell niżel xi kultant ukoll. U tispiċċa inti għandek limit kemm tiflaħ tiekol u tispiċċa li tibda tara nofs platti għadhom laqas biex intmessu. L-isfortunatament ukoll minħabba iġene dak ma jistax jerġa' jintuża u jkollu jintrema. Sewwa. L-ewwel kont qed tissemilna biex il-prodotti li nixtru l-aħħar impoġġuhom fuq wara u noħorġu la id-dati ta' skadenza. Ħafna mit-telespettaturi jistaqsi isma' dan skada ħanarmih. Issa aħna nafu li ikun hemm żewġ tipi ta' dati fuq prodott. Jew se jkollok use by, jew inkella jkollok best before end. X'inhi d-differenza bejn it-tnejn u x'għandna nagħmlu jekk jiskadilna jew li kelli kun għadda żmienu ħanidu hekk. Mela, il-use by qed jitkellem fuq li inti tittużah sa dik il-ġurnata. Sewwa. U r-raġuni hija li dak huwa importanti li tużah sa dik il-ġurnata minħabba li potenzjalment jekk inti tużah ħafna wara dik il-use by date ħajkun qed jagħmillek ħsara hekk inti tikkonsmah. Waqt il-best before qed jitkellem fuq il-kwalità. Ġifieri jista' jkun li l-kwalità wara dik id-data tal-best before tibda tonqos. Ma jfissirx il-prodott ikun ħażin u qed jagħmilek il-ħsara, ġast inti it-toma pereżempju tiġi impattata. Imma hemm studju anke provi li ċertu prodotti għalkemm ikun hemm il-best before date dawn jibqgħu saħansitra anke snin. Pereżempju l-aġin kien hemm każijiet fejn fetħu pakketti li kellhom il-best before sentejn qabel u kien għadu tajjeb biex jiġi konsumati. Sakemm ma jagħmilx id-dut. Sakemm ma jagħmilx id-dut. Għandek ukoll pereżempju bottijiet tal-preserves li dawn ukoll ituk sena over and above il-best before date. Ġifieri li kikun irrakkomanda meta jkollok prodotti li għandek il-best before date, tiftħu u fil-verità tara jekk dan ma talaqx, ġifieri xommu jekk tipprova tommu ftit, ħalli inti ovvjament tara jekk dan ma tistax tutilizzah. Minflok taqbad laqas biss tiftħu u tispiċċa tarmih ġol borża sewda u dan jispiċċa ġewwa l-miżbla. Imbagħad hemm ir-raġuni l-oħra li almenu iftħu biex tieħu l-pakketjar tiegħu, jiġifieri almenu jekk għandek landa jinnaf konserva iftaħa, battala, jekk il-konserva m'għadix tajba, aħsel il-landa u tfaħħar riċiklaġġ almenu mhux talmi il-prodott sieħ fil-borża sewda. Forsi għandek xi ftit idejat, ma nimmaġinax li inti xef, imma għandek hekk xi ftit idejat kif nistgħu forsi ċertu ikel ma narmuhx hekk anke mill-esperjenza personali tiegħek. Ekku, per eżempju, għandek situazzjoni fejn, anka speċjalment fis-sajf, għandek jkollok ċertu frott li inti tixtri u mbagħad tibda tinduna li dan qed jitlaq bil-mod il-mod. Hawn min sfortunatament meta jara per eżempju banana tiswid ftit, jgħidlek jiena mhux ħanoħodha allura ħanarmija. Minflok li tista' tagħmel hija taqbad qatta tgħaddi tagħmlu ġo blender u tispiċċa tagħmel smoothie. U tista' tifriżaħ. Eżatt, proset. Tista' tifriża hekk m'għandekx aptitu bħalissa, tista' tifriżah u mbagħad tieħdu meta inti trid. Għandek il-ħaxix ukoll, pereżempju il-brokkoli li hekk inti sajjart brokkoli ma' pereżempju platt tiġiġ u ħadd il-brokkoli on the sides u ma kilthomx kollha, minflok tarmihom tista' tagħmilhom soppa pereżempju. Hemm min ukoll il-biċċa il-werqa tan-nofs iqattaħħa jagħmilha ġol forn u tiġi crispy u l-inti se toħodha bħala snack. Jiġifieri tajjeb. Il-hops nistgħu nagħmluh croutons, pereżempju, meta nlestu minnu, l-antiki kienu jagħmlu l-budina tal-hops. Jiġifieri dawn huma affarijiet ta' minn dejjem biex ngħidu hekk. Grazzi Daniel, kienet interessanti ħafna, aħna niltaqgħu m'għandumux ukoll fi programm ieħor, għalissa se nifqu għal ftit mumenti ta' riklami. Bqgħu magħna għaliex wara se nitkellmu wkoll ma' pjanista bravu ħafna li jispira ruħu mill-natura. Din l-aħħar parti tal-programm tagħna se nlaqakom ma' ħabib antik tiegħi, però huwa pjanista bravu mens artist u jaħdem ukoll fil-qasam tal-ambjent. Clifford Borch, Clifford insellimlek. Vera pjaċir li qed narak hawnhekk magħna. Il-mużika, inti għandek passjoni kbira lejn natura u passjoni kbira lejn il-mużika. Kif taqadhom flimkien u x'ispirak? Mela, minn dejjem kienet inspirazzjoni in-natura, però dal-aħħar l-iktar inspirazzjoni li qed tispirani hija l-impatt tal-climate change fuq il-natura.
mhuwiex impatt sabiħ, ovvjament. It-tibdil fil-klima. It-tibdil fil-klima. Però l-mużika li qed nikkomponi u wkoll l-audiovisiv, jiġri bil-videos, xtaqt inġel in-nies jirrealizzaw iktar jista' jiġri għal din il-pjaneta sabiħa tagħna. X'jolqotok l-iktar mit-tibdil tal-klima hekk? L-iktar ħaġa tal-biża ovvjament hija l-sea level rise, ovvjament, meta l-ilma jibda jola. Hija problema kbira x'nafu li s-silġ fl-Artiku qed jinħall b'rat allarmanti Rat allarmanti. u livell tal-baħar jola. U ovvjament dan jista' jagħmel impatt anki għal Malta x'Malta hija island, hija gżira u aħna mdawrin bil-baħar, jiġifieri l-impatti huma drastiċi immens. U iddaħħalhom il-ħsejjes ambjentali hekk fil-mużika tiegħek meta tikkomponi biċċa hekk, kif tispirak in-natura? Iva, mela bħala kompożizzjonijiet għandi isni żewġ elementi. Element meta nikomponi mużika pjanu biss. U koll ħriġt l-aħħar żewġ albums li ħriġt kienu albums elettroniċi wkoll. Jiġifieri kelli ħafna beats u anki ħsejjes ambjentali. Aħna ħnibdew nisimgħu waħda mill-ballati sbieħ li ktibt inti u l-qudiem ukoll anki naraw biċċa mill-video tagħha. Naf li qed taħdem ukoll fuq album ġdid. Iva, dan l-album ħajkun album kollu pjanu u l-titles ta' songs ħajkunu gerjati fuq l-ambjent u x'nistgħu nagħmlu biex nippreservaw din id-dinja. Per eżempju hekk, semmi li ħoss li jispirak. Ħoss, il-baħar l-iktar li jispirani u l-ħoss tal-ilma. U toħolqu inti bil-pjanu jiġifieri. Nipprova. Lejn naħseb illi tagħmel biċċa xogħol sabiħa ħafna. Fil-fatt dan li qegħdin naraw minn hawn ftit ieħor qed nisimgħu biċċa minnha, inti semmejta Eco Ballad. Iva. Jiġifieri ballata ekoloġika. Eżatt. Għaliex? Għax rrit bil-audiovisiv, rrit nwassal l-żbuħija tal-dinja l-pubbliku, jiġifieri kemm għandna bżonn nagħmlu minn kollox biex nippreservaw id-dinja. Kemm ilek tistudja l-pjanu? Minn kemm inni nafek jiena żgur kellna xi 15-il sena meta ntqajna. Però kemm ilek tistudja l-pjanu? Minn mintu kelli 5. Illa. Issa di għandi naqra. Għandek daqsi. Mela. Għalek meċċejn. Clifford, grazzi ħafna tal-li samt anki l-mużika tiegħek magħna. Jiena nixtieq li issa nħallu lit-telespettaturi tagħna jgawdu dawn ix-xenarji sbieħ li inti ħloqt bl-audiovisiv ukoll u jisimgħu l-mużika sabiħa li komponejt inti. Grazzi u nawguralek ħafna. Thank you.
Xi ġmil ta' mużika, hawnhekk nixtieq nerġa' ngħid proset il-Clifford. Clifford ħabib tiegħek ukoll fil-fatt. Iva, konna s-six form flimkien, mhux ħanajt kemm għandi Jinqablek nafu wara daqsxejn. Però kemm huma affarijiet sbieħ illi natura tispira b'modi differenti. Fil-fatt ħafna jgħidulek hekk meta jkollok bżonn l-ispirazzjoni mmur fin-natura. Inti tispira ruħek biha? Iva, jien għandi tendenza nispira ruħi minn kollox. Minn diskursata, pereżempju, minn ċertu irwejjaħ, minn dak li nkun qed nara qudiemi, minn ċertu ħsejjes. Allura il-ħsejjes tan-natura huma l-iktar ħsejjes li jgħinuni nifhem ftit iktar li l-nifsi xirrid nagħmel. Xi darba mur l-Indja mela, għax tant hemm ħsejjes irwejjaħ u ħajja d-dejja illi tispira ruħek kull minuta. Jiena ġibdaw ħdejja għax kull darba ninsa nagħtihom lill-mistiedna tagħna, jieħduhom imma dejjem ninsa nagħtihomlhom waqt l-intervista. U dawn huma affarijiet li għamilt inti, Karlo mill-Karta. U grazzi għall-oħti wkoll dik Iva li għenitkom. U daw qed ntuhom lill-mistiedna tagħna. U laqt insemmi il-familja tiegħi nixtieq nirringrazzja lil ommi Monika wkoll li ġabitilna l-Betris biex nitfgħu mal-kollezzjoni. Ukoll u fuq il-mejda l-oħra għandna dawk li ġabitilna Sintja, għandna t-tappini u għandna wkoll il-batteriji. Jiena naħseb li darwaqt nimlewha l-kaxxa. Il-kaxxa tal-batteriji tagħna. Mela, issa, urini fejn wasalna? Wasalna fl-aħħar. Eħe. Kienet xi ħaġa l-ispirazzjoni kif għad fil-bidu kien il-kulur blu imma ma kontx eżatt naf fejn ħammur bih. Imma fil-fatt użajt l-istampa għandha Shades of Blue u mbagħad għandna l-fjuri għamilthom blu u għamilthom ftit deb fuqhom u mbagħad fuq kollox għamilt stencil bid-deb u għamilt il-wax, il-xema kannella fuq kollox biex ħloqt dan l-effett. Din, ma tfadlila x'tinxef, għax ovvjament f'ħin daqshekk qasir ma jinxefx kollox malajr kemm irridu ħaħna. Ġieda bażikament hija kif ġiet. Kemm ġiet sabiħa? U nistgħu nagħmlu li rridu ġifieri bħala blokka tal-memorja nistgħu nużaw stampi jew ritratti tagħna tal-familji tagħna, jew oġġetti żgħar li forsi kellna kollezzjoni tagħhom meta konna iżgħar, tiġini f'moħħ il-kollezzjoni tal-gomom pereżempju, meta kont żgħir. Veru, anke jien kont inġemmagħhom. U nistgħu nużawhom anke biex noħolqu xi ħaġa bihom, ġifieri flok ovvjament. Ara kemm ikun rigal sabiħ anke tieħil xi ħadd f'xi okkażjoni, ġifieri anke tmur tikol għand xi ħadd u tħodlu xi ħaġa li għamilta inti. Ix-xema meta tagħmel ix-xema u jkollok dawn imqabżin il-barra, hemm xi periklu li ttajjarhom pereżempju jew. Inti l-importanti li jkunu imwaħlin sew biex ma jaqgħulekx u jinkisru. Għax ix-xema tapplika l-ewwel tpoġġi bil-pinsell, ix-xema u xejn. Jew bil-pinsell jew biċ-ċarruta. Jiena poġġejt illum użajt iċ-ċarruta. Tista' tuża pinsell, tista' tuża sponza. Jiena użajt pinsell irqiq biex tħalt bix-xema ġol font u mbagħad imsaħħtu biex neħħejt iż-żejjed biċ-ċarruta. Biċ-ċarruta u bl-istess pinsell. Dejjem imsaħħt biex l-iskur, il-font, jibqa' bil-kannella mbagħad dejjem jiċċara. Ħloqt effett sabiħ ħafna. Proset ħafna Karlo, aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla b'aktar xogħol. U għandi ir-rigal l-oġġett li tatna Jessica. Inni ngħidlek li rrid insaqsi ħalik u fl-aħħar minuta kont se ninsih. Jgħid dik. Wow, ara daqsxejn. X'ħoloq? Xi ħaġa żgħira kull ma kellha bżonn. Ħaġa żgħira veru. Laqa żeba, ftit deb u żewġ ċemat. Kemm ġibthom ħelwin? Ara daqsxejn? X'idea ħelwa. Iva. U laqqas jidhru li daw kienu vażett tal-make-up darba. Grazzi Karlo, aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Grazzi tal-li segwejtuna. Saħħit.